ħi. Deċidej ġerenżel l-long holiday. Għannajdlek, veru ma stajx taħt il-post tisbaħ. Veru sabiħa Ruma, imma int ħafna zbaħ. U int? Jien sabiħ u kol. Lala, jien ġejt holiday għonek. Ejta u. X'tagħmel? Jien kollox namel. Barman, waiter, pool attendant, naqwa li naqla lira ndawur lira u niddiverti. Int saduma? Ma nafx, minn hawn semmu l-Malta, l-ġenituri tiegħi Maltin u hemmhekk għandu min jiġi minni. Bad luck, allura se nitilfi, belli. U niddevertu fl-imkien, isma' jemmetlekx li ħammur is-sema Malta ta' laqqas biss jafu li sejra. Le, ma jafux? Rabjati ħafna riktax u se jagħmlu rapport lill-awtoritajiet. L-iskop tagħhom hu li jtajruk mir-raħal. Ġovan, jekk is-superjuri tiegħi jiddeċidu li minix taħt id-dmirijiet tiegħi sew, nirtira. Imma sadanettant mhux ħaniċċaqlaq mid-deċiżjoni li ħadd, fimt? Jekk il-banda tagħhom issa tieħu sehem fil-festa, se jagħmlu minn kollox biex il-festa ma ssirx. Il-festa ssir biex nikglorifikaw il-qaddis tagħna u mhux biex nagħmlu puġinellati u nqalgħu il-ġlied Ġovan u l-ġlied huma qalgħu mhux aħna. Jena mifla ta' żewġ gazini u xu biex ngħidlek, it-tesserat fit-tnejn, imma dispjaċini ngħidlekx. F'dan raħal aħna mhux żewġ gazini tal-banda għandna tafx, imma għandna żewġ gazini politiċi. Sma' minn dejjem hekk kienu, missa żejjed. U jien dan mhux se nippermettih Ġovan, qatt. Tieni xi ħaġa x'm'għandix flus. Xi fanfra minn fuq dari ta'? Ha, imma fittex ix-xogħol. Għandna kollha biżejjed. Mhux hu jridu. Il-kwiet dejjem jaqalgħu. L-inkwiet beda f'dan ir-raħal minn minnu ġiew bħala kappellan. Għax ma tantx ma nazzar il-sinu. U dinna jara naħoru issa. Ma jdumx nafx. Jitlaq ikollu, jitlaq żgur. Jiena l-President inkwieta. Xil għaddi serrida li? Għaw tant fajlit fil-raħar għaddik ma rfettillhom. Għaddux ċans għalija? Għaxu ma jridux. Zalqa wahda li. Għax besta namlu. Zalqa wahda. Kontrazzjon personali ma għandi xejn, għalija raġel fuq l-irġiel. U ngħidlek li ju wieħed mill-akbar kbib li għandi. Il-klikka ta' madwaru jkompli nsaħħluh. Stiqna f'xratlu dik. Mhux għax ma rridx tiżżewweġ Ġovan ta'. Imma hawn tant irġiel fid-dinja li dak għażlet. Ejli biex ngħidlek dunbenit. Sta mill-ewwel mument li rajta, qalbi titħabbat għalija. Skont kif qalu li Ġovan, inti qalbek tħabbat għal kull dublet li tara. Rasi, il-grazzi tal-qed tipprova nerfak minn xarek. Kont ħlift li nibqa' ġuvni, jien imma lik kont lest, nissagrifika l-libertà. Ġovan, għandha ħafna x'nagħmel dolodu? Qed keċċini hux. Mela raqni tlaqt.
l-azma tiegħi, ja? X'tixru? Cocktail għal-tal-ewwel jew. Aj, ma Please, two cocktail. Super cocktail bil-għabol. Aj, ma bit-Taljan, do cocktail. Do cocktail. Do cocktail, mamma mia. Deċidejt? Wow, miħu pjaċi. Ma għalli, ma stax immaġina. Tajja, sabiħa, bħali kif għamtajx id-dar ta' kapinar. Tħammur biex nistakkar ġewa, jew jibdix nid-dar zejra. Hello? Min? Lena? Xinu? Mela? X'kien? Għaddi. Għalent. ċannek zonzur Pippo? Għadhom kif tawni aħbar kara sur Kappillan. Jaw, se għalkulkom il-kazin jew. Jimporta? Poġġi. Biex nista' serrik. Għallu li nitħi. Passew. Uħna għentu ma tafux, kien jisqallija sur Kappillan. Ġispeċini, Pippo. Ta' sew ġispeċini. Kien ilu ma jitlax taf x'kellu l-mara tiegħu telqitu wkoll. Ix-xogħol, kien jixrob ħafna mbit. Waħdu kienx? Le kellu tifla tgħix miegħu. Kienet tuħu ħsibu hi. Tilfet xorti għaj ħassu dik it-tifla. Kienet ilha rusa 5 snin. Imma beqgħet tuħsib lis-siera. U tilfet il-futur tagħha. U le ma jimportax, il-bambin jippremja. Forsi sib li xi ħadd ieħor. Jew kellha tmur mal-rus li kellha. Dak ilu miżżewweġ Kappillan u għandu żewġ tfal. Isma' ħalejlek hi mhux żgħira tafx, għandha 25 sena. Ix-xewqa tiegħi kienet li jindifen fil-qalba tal-familja. Għanna sek, ħaġa żgħira Pippo. Imma x-xewqa tiegħu kienet jindifen hemm. Għanna tal-funeral, nagħmlu qudisa. Funeral sar il-bieraħ sur Kappillan. Le għana bil-konfuzjoni li kellha insiet iċ-ċampilli. Ma nafx ta' batnejn Pippo. Jien ġejt hawnhekk biex
Nordna u ġimgħa u dis. Ħas fraġi għal. Alla, ġed nagħmlu ġimgħa għoddiex. Alla, mhux huma. Flus għalla u dis. Flus? U ma tarax meta żamma bil-flus. La, zommom. Zommom bħala donazzjoni, zommom biex tirrestawra l-pittura li għandek fil-knisja. Basta. Jibqa' anonimu. Ħalli fidi, anonimu tibqa'. Mittilhom xi ħadd? Kelmi, Tal-każin l-aħmar il-bandiera mezzasta. Fossur Pippo. Fossur Pippo. Naqsu Pippo għandu uħ. Kellu għahissa min? Kien jibqa' stallija. Allora każin xaqdu xi cosa. Jem tifla tkun ignorant. Grazzi. Li kien għal Mikil illum għalu bil-kazi. Mux kull president, Mikil ġemma kolla li tjalab, għajkonna knisja mbalata bil-nis. Anke l-knisja sa tidħol fl-istorja, vuol Mela, s-sena ġemma u disar ruħu, u l-nis attendi. Xma jġu, xma jgħu mux il-sur bil-fornis. Mux naftax. ħammur id-dien kondoljanzi. Id-dar ijet? Le, kazin, jikbi. U jixrob il-vodka. Għaransi. Kara xinu ma jxorbu dwar kwa minnhom l-istess. Għalija kafe iswed. Kien għamil kabriċ. Robos. Għandej naġu għali. Ikkun għalli. Ippruvajt nikkonvinċi għak xi tajt ma kamel, xejn derri u tinsa ftit. Komple ġeġa sul Pippo. Aħna kollha nieħdu ħsieba. U ma jkun joqgħa xejn. Daqshekk. Dwar. Erġa' mill-istess. Ġovan, int kafe swed. Għol, għamel whisky dwar. Għalla ma għvertax ta' s-sena. Bicċa xogħol li messajri li saret din, Il-flus, ġovan, il-flus kienu problema. Għavesta ġew il-flus? Ġewa najt. Għala benefattur. Nafu jien? Xtaqib anonimu ġovan. Darra ħadir kien għamis ġenerali tafx. Kellu jkunux, ma qabli. Kontest li jienu flisom ma flus jien. Samemx kabli. Tibza ġovan, xorti kata ġeja. Għal-festa, xtaqt nżanżan, sed għandlieri. Ma musix, satax. Għaddi kif għamil swiza biex irranġajt id-dar. Għattini ċans niqafti fuq saqajja mbat kellimni, ux. Isma, uħtok bersi bat ibqalu ma jem meta ġeja. Seta san il-lejla ġan. Fix kien, tikras murali għajin. Nemxen fejn. Offrejti la jien, għakja ta' taksi. Sta mux xkala ta' flus fix xejn, li fix kien u murjien. Ġo għatlek. Jaqaw, sejjer xaħat jħor għali għajew. Nofri
Tidher ila l-batalja, jimporta, Anzi, lejla grazzi. ġej tal-tala, jew ġej minn waħda. Ġejt minn waħda u se nkompli hawn nispera. Għaw xar tistenni, Semminni jekk ngħidlek li laqas bissadhom jafu li ġejt. għadu ma jfux ġej. Ħadd titilhom u tajthom id-data meta kelli niġi, imma ġilis ma' ġoni qbad u tlaqt, ma naħsibhomx hux. Dan ġuni minnu. Iltqajna Ruma u sirna ħbieb. Dak naħseb għadu laqas biss intebaħ li intlaqt. Ħallejtlu nota. Anzi, qabel xejn, Sandro. Ġizi, holiday? Insomma, propri ġejt nistudja l-Ingliż. Imma kif qataw, nispera l-deverti wkoll. Jekk trid titgħallem l-Ingliż nagħlmek jien u bla ħlas. Jiena l-ġenituri tiegħi Maltin imma trabbejt Ingilterra. Naf bil-Malti, bl-Ingliż, bit-Taljan, kif ukoll bil-Franċiż. Proset, għajnaw naħna, jien sadik li karozza, nuwasek ximkien. Dan mhux ħin li mmur għandhom bħalissa. Naħseb aħjar insib kamra f'Lukanda l-lejla. Jekk tilqa l-offerta tiegħi, jien ibbukjajt fl-Uganda, kamra l-tnejn. Mela kellu jiġi xi ħadd ieħor miegħek. Jekk nibqgħu sejrin hekk maħniex se naslu. Iżjed ma websu rasna iżjed hawn. Mhux kwestjoni li websu rasna jew le, ma laqqasu sewwa li mbaxxu rasna ħna. Imma mhux aħjar nippruvaw insibu soluzzjoni. Il-paċi m'hawnx jisbaħ minnha. Kelmin tifel sewwa wens. Aħna paċi rridu u jrid il-firda. Għandna l-isbaħ okkażjoni biex nuru rida tajba. Inti x'taħseb sur President? X'naħseb jien ftit jgħod. Li naħseb li Mikiel għandu raġun. Iżda kappellan żgur mhux se jaċċetta l-istedina tagħna. Isma', jien ma rridx inħassar fi sifakux. Jekk taħsbu li dan ġid tal-gazin, imbaxxi rasi għal maġġoranza. Qed inħejju festa kbira u nixtieq li tirnexxi. Eżattament ġin l-okkażjoni, ma nafx. Imma miftit li rnexxi li nissemma qegħdin iħejju festa kbira. Is-semmi Spanja. Dikki, se organizzaw ġita Spanja, ġoban. Ma naħsibx tafx. Ikolli ngħid hemm xi bomba kbira u se jippruvaw idaħħlu fl-iskora. Insomma, kif marret Ruma ħtob Ġiżella, ħadet pjaċir? Ħafna, imma l-iskopi nlaħaq. Xi skopu ġoban? U ejja dun beli titmux għalek batta Ruma biex nefsija l-Pippo. Ġoban sal-ħin, kien dum, dik tibda l-inkwieta. Fintek. Mela għani sejjed. Se jkunu mistednin laqdiet u l-każini kollha. Kif ukoll se jkun mistieden il-President Sawa mela. Mistieden kulħadd minn barra sur kappellan. ikun invit moħli Wens. Dak żgur mhux se jaċċetta l-istejjina tagħna. Mhux aħjar immorru għall-votazzjoni. Ngħaddu għall-votazzjoni mela. Dawk kollha favur il-proposta ta' Wenzu jollu jdejhom. Daw kontra? Jastieni ħadd. Ġifieri waddaqtu l-ballun saqajja. Komitat maqsum sur President. Kollok titfa' l-vot tiegħek. Dik il-ġimgħa qudies għar-ruħħija. Ħadd gost nara knisja mimlija. Raħal maqut. Kif inhu suppost. Issa ngħidu nivvota favur il-proposta ta' Wenzu. U jiġri kif qal Mikiel li l-kappellan ma jaċċettax l-istedina tagħha. Kuna tjuri li hu sopperfu. U li ma nirix paċi, u nirrapportaw l-awtoritajiet. Isma', mhux aħjar niġu għad-deċiżjoni. Niddeċiedi. U nispera li ħadd ma jħobb. Nivvota favur il-proposta ta' Wenzu. U laqas biċċat.
ħażin. X'ħassu ħażin mill tixtarani b'sarni saqajja. Xejn, kont qiegħed innadda fem knisja. Ħanajlek alla ħareġ fuq għax ma jieħod nieħu tal-kolb. Daqqa waħdet nara scaffolding kitib. Żeba ma kollhom kien. U r-restawratur la baġwin ħaxtaru kol. Ma jtaħħu ngħidu, ħaqqu jmut, ara kemm bitaqqu nisma' ħżiena. Bitaqqu. Mela. U sedu tortija jew? Mhux tortija imma tort tal-benefattur anonimu. Jgħidu flus tas-saħħa tagħek bħala donazzjoni. Ma jwassal sal-istat, kif smajt għandu rasu miftuħa mera. Olen, nisjax mu wasal. Biex taraw x'kappillan bravu għanna. Immin ma naqabbad biex jitla fuq l-armad. Manuel ma tuzzer il-lum tafx. Hemm aħna stordament u baqa' niżel għal isfel. U laqqasu minnu li ta' stordamenta. ċedda l-armar bieħ. Taf x'jien ngħid wens. ċedda. Tkun fuq in-naħa tal-oppożizzjoni jien. Għalli raġuni. Dwars, għamilna drinki għor. Manċ, ixrob naqra bitalbaka. Grazzi, Giovan. Alleluja. Is-sena kif sena daf bil-qatal għandi fuq. Issa ħallik mit-tindif, issa inti striħ u t-tindif ħallik bil-ejja, tibżax. Tajjeb, Giovan, mela mekk għandek kollu ġara, ej kont se naħseb minn l-art, kif mort irranġa. Isma, żgur ma tridni xi mullagata bibux. Għatlek li, mu forsi għalek. Iva, ara nisek. Għanġ, għallu kien għamlu ambulanza xċarħija fejnu. L-isptar. Sartu jien, xieġra l-ħossu ħazin. Qed jgħid li ħassu ħażin. Nuqgħu bl-armar kollu. L-armar, x'tala jagħmel fuq l-armar? Biex jirrestawra pittura. Tamma meta sar restawratur hija. Ma qed isemmil huk. Mhux jittak laħadu bl-ambulanza. Huk mal-isptar mal-restawratur. U jien għandha xejn ma paċ mejjed li kieku waqgħu fuqi. Tifhem. Iġifieri r-restawratur weġġa' mhux huk. Alleluja, laqta li tajtni. Smaġġa ħaġa, mit, Intħajt ma tifla tijaw, ċempeldu għam l-istar. għalaħħa, mit. Tijak ma jinqalawx komplikazzjonijiet ċej gravi. Għamil id-drink dwar. Kise saqajt it-nej u id xellu hija. Sejranċ. Deħel li smajt leħnek. Kif mort l-umma? Ħadd irġi? ċenna tal-art. U pjazza San Petru. Jaf kemm kien hemm nies jaraw lill-Papa, Min kurrokna tad-dinja. U int magħhom. Xtaq ġejt miegħek imma. Biex tmorru ma tekkaw fuq il-flus, Giovan. Mont il-flus ma tantx jaraw dawn minn taħt idejk. Isma' naħejlek iż-żeba minn mal-ħitan, imsaħħlek il-bankijiet bħalek taħsellat. Mela ma tantx kien fadal għax ma komplejtu ċarti. Kif jiġi hija għajdu li ġejt. Serġu, kien inti fil-kas għandi karozza tafx. Santa l-merċi sejra, ġon grat. Kien saret inkabra u kiesħa xkur waħda. Ares li għaneb, Giovan. Skużani ġejt intefek? La, Mikiel, mi tiġa t-tellifni. Kiddib l-nebotija, għanda tiġ. Għatlek meta ġejja? Għala ma dafx, ma ġeja. Xitrit? Kellimtu? Lilli. Lil dak. Kappillan. Fuqix. Mux fuq l-istadina? Iva. Le, għadna ma rajtux Mikiel. Minnaw ġew li tista' tara żgur. Li għal li kolli, immur għandu. Kixxef minn hemm u fl-aħħar il-nexxili nsittar fil-kobba. Statwa. Statwa? Replika tal-padrun. Nawa Spanja tafx. Ma deżemlu bija. Liħa penna fie. U għandhom ukoll set standardi ġodda. Jien eżattament ma nafse tkun l-okkażjoni li nasbulu illi qegħdin iħejju festa kbira. Qod attent, ara ma tħallihomx jonżbuk. Tlaħħaqni jien. Biex l-għom jazgħom l-lejli.
Naf jien, tax nafux li jismek is-semma fil-komitat. Otal? Skużani, sabiħa ma nafx naqra. Ma xaħjar tajbin minn qed fittex. L-dum Benit, il-kappillan. L-kappillan Benit? Jaqab sa jdaħlek fil-kor. Ċajta tafx. Għaddi minn hemm, il-bib miftuħ. Il-kappillan għawniet? Milux l-ħareġ. Jaw, ġejt er. Inqerrandek, Giovan. Benit. Hija kappillan muxaw Mikili. Għanċ. Giovan. Għaddu kif ħareġ u naħseb li qiegħed il-Knisja. Mara sewa din Ġisella tafx. U wieħed bħali jibsol taħt ras u kapaċi jagħmilha reġina. Tajt musa titqanna b'nofs kedda bħalek. Xi tfisser bija di? Veru li fleta ikbar minnek tafx imma ngħidlek. Illi għaddi kapaċi nħol kull mara li taqa' taħt il-ħarsa tiegħi. Laqmi miegħi jieni, Giovanni Amorus. Xittu kappillan. Ġejt tiskorri kelma hux. Ċajta tafx. M'għandix għabti t-ċajti ya Giovan. U xirrit il-kappillan biċċa tiegħi mhux tiegħek. Mara li kemm tieħu għalik bix-xejn. Għaxċertu klim żejjed. Irejjaqni lili. Dwar Ġisella, m'għandekx għax jixtax. Dik għalik spiċċat, u għalhekk wieħed bħali għandu kull dritt jipprova jirbaħ imħabbita. Jena saran daħħalak moħħok. Li jena ma niswa xejn. Zero. Li ma jdi xejn kif tikun nafeku. Għaddejt uffiċju. Min hemm għadni ġejja. Kien hemm. Allura kien hemm għalfejn uffiċju għaw. Pippo. Pippo. Sajna. Tax kemm negwita li komet nejjen. Ma jistana me xejn hu. Inti fuq xrittu. Asnaf. Nsejta fejn ġejt infittxu. Ħamu nagħmel vista. Għamel sew qatt ma ħabbek jien. Xrid da, Giovan? Ma għalix. Belani x'istaqsejtu? Inta fejn saqsejtu? Tajba din, ma l-għalfejn tistaqsini xrid. U bil-ħaq, kien għaw waħtuk. Kien għawflu kien? Ġib tistaqsi għaliku, imma kif lakilu, ten qed tiġri barra jisara t-xita. Insens, forse ma tafx kif fetħet għajnejha. Fil-kas tinsiex, l-offerta tiegħi għadha hemm. Għaw mawħat, ma nafx kif ħansibu mela ta' Intax ma mux kifet lek jien. ċempiltilhom kemm il-darba, irrispondi ħadd. Nisperaw li għadhom iqogħdu għaw. L-aktar li qed ninkwieta x'jien kont diġà ktibtilhom meta kelli nasal.
Allura, sida għad-dinja, imur jistenna bla ma jafu diġà l-qeda hawnhekk. Issa, mhux aħjar immorru kompettini ftit lezzjonijiet tal-Ingliż? Sandra hi, jissinti taħseb li jien bħalissa għandi għabti fil-lezzjonijiet tal-Ingliż? Ara, ħanejdek x'nagħmlu. Inpurtu fl-ixkun birra ieħor. Jien se nibqa' nistennaw. Jekk ma jiġix, ninġi ntaqa' miegħek. Hekk se nagħmel tafx. Iddumx. Mur mela kemm int fit. Bżax, ilek m'għandux m'antik istensja. Il-kappillan? Le, jina... Is-sabristan? Anġlu! Tassew, ma tantx għandek dera ta' Anġlu int? Anġlu, is-sakristan. Jiena... U isma, int li n-trid? Lil-kappillan, Dumbenit. Lil-Dumbenit? Mux għax nkun naf tafx. Imma Dumbenit xi tridu? Trid jew ma tridx tkun taf? Isma, hawnhekk is-sakristija, parti mill-Knisja. Dak il-biss xaqx bil-post, u anki dik il-pożizzjoni. Qed narak li lek tawar tfittxek in-naħa l-oħra. Għalhekk ma tlix tridu Dumbenit. U jekk ngħidlek li ġejtaw biex noqgħod miegħu. Int? Toqgħod ma' Dumbenit? Ħajħu gosbik, iżjed u żjed oħtuk. Naħseb sew qed tgħid. Stenna, għod kif kont, għanti nżel xkem. Deċidi nibqa' hawn ninżel nitla' deċidi. Jak tistenna ftit naħseb li nafejn li għed Dumbenit. Toqgħod għand il-kappillan. Għarax festa ħjamu dal-gazin. Ħammu naraw fejn qiegħed. Buongiorno, Sur Pippo. Buongiorno, moment Sur Pippo. Fittex il-Dumbenit? Iva, ta' fejnu? Lejna mhux għalek propri, imma għat li ratek. Għallek min? Oħtu għat li ratek hemm. Iva, ratni hemm, mistaħir Għamli pjaċir, Sur Pippo. Għax ma tagħmilx weda, nix għalek ċemma mill-Barnet. Weda? Kieku ħaġa sajra rrid. Nixtieq narax. Jieħu żelqa waħda biss. Bik ħaġa żgħira kieku, dak iqaddessa l-ewwel. U dejjem jiġi dar tidħol maċċel. Kemm nidliklu daqsxejn l-art biex xemma u ngħidlek li nniżżelqa waħda mill-bib ta' barra sal tal maġġub. Mhux żelqa bħal dik iridu jieħu jien. Aha. Ixelli xemma. U l-qija Għalija l-inbit. inħallu fil-destinaċ. Ma jemmaxħuċ. Għanti reħta l-bit. Tal-xita. Delusjoni. Ninta veru. Mhix ma. Għadda tajtni b'satni. Jien, X'qed ħares? Intentazzjoni. Jaqgħu tibża minn xi ħaġa?
Tajlix li qed tibża minni? Ngħidlek ma tantx li mhix tibżaret. Imma insomma kieku ċirkustanzi oħrajn, kieku mhux qegħdin hawnhekk fis-sakristija kif post ieħor, ara x'nagħmlu sabiera. Aqbiż li barra ma jmurx jiġi xaħat. Hawnhekk kum jaf x'jaħseb. X'imx jaħseb? Ma mija x'tiltrot. Għadek ma tfix jismek? Jieni simni Anġelo. Ma bħalissa qed inħoss il-ġmien aħjawli. Ħażin. Ħsibta min kienet. U kont qed tagħti għal-nifs artifiċjali. It was news for days. Xejn naħseb is-sħana għamlet di. Nista' tidher aħjar tafx, u ċekk reġa' ħal-kururi. Il-kappellan? Għajna, Giovanni. U int? Jena ġizzi. Rasi taċ, għajti minn fejn sitta. Irbaħta mal-prima, Giovanni. Sabiħa tafx. Ma jekk jidħol il-kappellan risiba, ma naħsibx li hu pjaċir, eh? Jina lek eżaw biex nsib l-kappillan. Naħseb għadda dak il-minom, mela dan hu il-pjan tal-kasin l-aħmar. Però sigurina, isma' ġib laqlura minn fejn ġejt u tħallix minn jaqra bik. Jien mill-Luganda ġejt u fil-Luganda xbajt u għandi xejn oqgħod. Allura f'dan il-każ, għandi appartament żgħir maħluqa. Kombinazzjoni għadni kemm offrejt la jien Giovanni, mhux hekk ma tarax għandek tagħmel. Jien għandi t-tekax, jekk jiġi l-kappilla nisibek għal ħabħabħa din. Tħabbix rasek. Issa niżilha fil-kantina. Ħan niżel dan il-bit fil-kantina. Ma tix tinżelu. Fejn ninżel? Tara fit il-kantina. Jew aħjar li għamil biex jinqara ġaħat. Stennini għaw. Nżelu, għaw, jiġbajt nistenna. U anka jien xbajt. Ejja ħammorru. Mbagħad nerġa' niġi. Jinsabi jaħħa. Sewa il-illużjoni kienet. Bilaċ il-gawri.